Tlestiet l-iskola primarja l-ġdida tal-imsida li minn dan ix-xahar se tibda tilqa' fiha l-istudenti u l-edukaturi. L-iskola l-ġdida għandha 40 klassi, ċentru għal ħarsien ta' tfal, librerija pubblika u sala li tesa' ma' 300 persuna. Uħud mill-faċilitajiet bħal-librerija, is-sala u l-ispazju rekreattiv se jintużaw ukoll mill-komunità lokali wara l-ħin tal-iskola. Il-bini tal-iskola l-ġdida fl-imsida sar b'investiment ta' madwar 24 miljun euro. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada, Neville Young, spjega li l-iskola hija l-ewwel waħda tax-xorta tagħha fil-Gżejjer Maltin, għal fatt li hija carbon neutral u tilħaq l-ogħla klassifikazzjoni tal-enerġija, jiġifieri A+. Spjega li bħala parti minn dan il-proġett imbena wkoll kumpless ġdid tal-imsida Sea Scouts. Dak l-iskola imparkeċċa l-karozzi fuq żewġ livelli li se jieħu madwar 180 vettura. Is-Sur Young spjega li d-disinn tal-bini tal-iskola sar skont standards tal-aqwa prattika u b'tali mod biex jiġi żgurat l-ħtiġijiet tal-enerġija ikunu kemm jista' jkun baxxi. Biex jintlaħaq dan lan il-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Malta wettqet studji tekniċi preliminari fuq il-kunċetti tad-disinn arkitettoniku blan illi dawn jaslu għal miżuri xierqa biex id-disinn jersaq lejn l-istatus ta' kważi zero enerġija. Waqt żjara fl-iskola l-ġdida l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal illi l-binja hija l-ewwel tax-xorta tagħha b'ambjent adattat għal ħtiġijiet edukattivi kemm tal-lum u anke għal dawk ta' żmien li ġej. Spjega li t-tieni dar tal-istudenti u tal-edukaturi għandha tkun waħda li mhux biss taqdi l-funzjoni tagħha, iżda wkoll li tipprovdi ambjent mill-aqwa li fih it-tfal jieħdu gost jitalmu u l-edukaturi jieħdu gost jalmu. Bħala parti mix-xogħlijiet li saru hemm l-insulazzjoni tal-ħitan u saqaf materjal li jżomm frisk fix-xhur sħan u sħun fix-xitwa u riċiklaġġ tal-ilma tax-xita li se jinġabar fi bjar apposta u jintuża t-tisqija u għall-faċilitajiet sanitarji. L-iskola hija konferenzjata mill-programmi Next Generation EU permezz tal-pjan ta' rkupru resiljenza ta' Malta.